Immedjatament wara l-vot tal-ħamis dwar il-mozzjoni ta' sfiduċja, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien qal li r-riżultat kien wieħed ċar u kategoriku. Il-dibattitu li beda nhar it-tnejn issa ingħala vot ċar u kategoriku dal-vot. Sa 48 sija wara dan il-vot kien deskritt minn esponenti għolji tal-Partit Nazzjonalista saħansitra bħala rebħa. Hekk qal David Aġus waqt programm fuq ir-radju. Baxxa minn ġibna draw u rbaħna bil-penalties. U ċħat tazza għedha fidejna. Dikjerazzjoni fuq l-istess linja saret minn Tonio Borċ waqt il-programm dis-sett. Nistgħu ngħidu bħal meta xi ħadd jiskori bil-penalties, għaw World Cups nintrebħu bil-penalties ukoll. Aħna rbaħna bil-penalty. Tista' tkompli dik il-metafora. L-għada l-ħadd iżda l-ewwel darba l-Prim Ministru Lorenz Gonzi irrikonoxxa li l-Gvern m'għandux maġġoranza parlamentari. Veru, jiena ma niċħadx li aħna morna għal vot fil-Parlament nhar il-ħamis li għaddew u aħna ma ġibniex il-maġġoranza tal-voti. Vera. U ma ġibniex il-maġġoranza tal-voti favur tagħna fil-Parlament nhar il-ħamis għax wieħed mid-deputati tagħna astjena. 24 sija wara din id-dikjerazzjoni, il-Partit Nazzjonalista mingħajr ebda konsultazzjoni ħabbar li wara l-vot tal-ħamis iddeċida li l-Parlament jibda jiltaqa' biss meta l-membri parlamentari kollha nazzjonalisti jkunu Malta. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li din hija deċiżjoni tal-mistħija u hija konferma tal-instabilità li Gonzi PN qed idaħħal fil-pajjiż. Il-Partit Laburista saħaq li Gonzi PN qed jikkonferma li telef il-maġġoranza u jrid jibqa' jigranfa mal-poter.